Antonello Bella jsemilkom jagħtikom merħba 87 programm mis-sensiela botta u risposta. Illum programm ieħor mimli naqs għandna din is-sija u nofs fejn nisperaw li intom is-sekwaċċi tal-Kamra Sportiva tibqgħu magħna biex flimkien magħna wkoll niddiskutu s-sitwazzjoni fejn tidħol futbol lokali kif ukoll futbol internazzjonali qed nistennew ukoll minn hawn ftit oħra jingħaqad magħna l-ewwel mistieden residenti li se jkollna fil-programm tal-lejla li huwa Roberto De Brincat, diġà qed taraw l-ewwel set ukoll ta' mistednin li għandna fuq il-panel tal-lejla imma qabel xejn l-ewwel nfakkarkom qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni saqsik domanda lill-mistednin tagħna jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-Facebook tagħna fejn il-kummenti li hija miftuħa għalikom u għall-kummenti tagħkom. Qabel xejn imma nibdew billi nitkellmu fuq x'inhuma t-temi tal-programm tal-lejla, temi illi se jkunu diskussi mill-announcer il-ġdida tagħna Martina Filletti li nixtiequ nilqawha wkoll fit-tim tal-Kamra Sportiva u Martina se tgħidilna ftit it-temi tal-programm tal-lejla x'inhuma u t-temi li se niddiskutu il-lejla appuntu huma dawn. Martina fidejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu nanalizzaw l-ewwel round tal-FA Trophy Maltija. Test importanti għal Nottingham Forest. Ġimgħa teżamijiet fis-Serje A Taljana. Grazzi għandak il-Martina ta' dina l-introduzzjoni, kif għedin taraw għana għanna zewċ coaches illum, il-coach tal-Rendi, Gotard Conti, u l-coach tal-Marsa, Xavier De Bonogret, minna nirringrazzja tal-li il-lejla oġobom jinaqdu maħna. Qabel ma nibdew ukoll nagħtu ħarsa lejn ir-riżultati illi kellna mit-tieni round tal-FA Trophy fejn kellna Balzan wieħed f'dura tlieta qatt-tard wieħed Floriana Tnejn Kia Tigers xej Gude United xej Gżira United 5, Hamrun Spartans 5 Swiq United xejn Hibernian Skita Zebu Changers xej Lija Athletic xejn Zabbar St. Patrick 5 Marsa Xlok xejn Mosta 3 Naċa Lions 4 Melita 2 Pieta Hotspurs 1 Marsa 5 Għala Saints 2 St. Andrews xejn Sirens xejn Rendi 2 Simo Wanderers 8 Einsileb xejn Valletta 4 SK Victoria Wanderers xejn Xara United 1 Victoria Hotspurs 5 Surri 1 Melita anzi Melliħa xejn. Mela, Gotthard Xavier, l-ewwel nett ringrazzjakom tal-li l-lejla inaqadtu magħna għal dan il-programm. Nixtieq ftit l-ewwel kumment b'mod ġenerali sew fuq dan ir-rawn tal-logħbiet kif ukoll fuq il-logħbiet tagħkom in ġenerali sa dan it-tant daħal ukoll Roberto De Brincat, Roberto Nselmuler. Sebimna Antonello, nsellem il-mistednin li għandna l-lejla da kollha isegwuna. Mela, Gotthard Xavier, l-ewwel kummenti tagħkom fuq saqfu il-lob ġenerali ta' dan u kif fuq il-lob rispettiva ta' timkom. Fidej, Gotthard. Nistgħu ngħidu li kif nistgħu naraw ma tantx kien hemm xi sorpriżi as such, kważi it-timijiet li forsi l-iktar ikkwotati għaddew u fl-aħħar mill-aħħar naħseb jiena illi all in all kif għadna ma tantx kien hemm xi riżultati li jistgħu jgħidu sorpriża. Forsi kien hemm min qal li min-naħa tagħna forsi għax forsi aħna mill-Amateur għandu Sirens Challenge forsi kienet sorpriża. Fimni, jekk tittoħodek tista' toħodek, però saċ jien nemmen fit-tim tagħna nemmen li għandna tim kompetittiv u kif dejjem ngħid jiena issa din is-sena forsi ma tantx hemm xi distak kbir bejn il-Challenge League u l-Amateur, apparti forsi il-Challenge League l-ewwel 4 timijiet li qegħdin bħal Valletta, Marsa, Swieqi u Imġar li forsi għandhom xi ħaġa superjuri aktar mill-oħrajn. Il-bqija kif għadna t-timijiet tal-Premier issa kollha qegħdin hemmhekk, jiġifieri bis-sens li kif qegħdin ngħidu ma tantx kien hemm xi sorpriżi li wieħed jista' jinnota. Xavier, l-ewwel kummenti tiegħek.
Nsellem il-kulħadd minn qed jismana. Bażikament ifhem naqbel ma' Gotthard, ġifieri sorpriżi bażikament ma kienx hemm ħafna jew pratikament xejn. Il-lob ta' trofi ħafna drabi jkun min ikun l-aħjar fil-ġurnata. Dan ċed fir-riżultati ovvjament li kien hemm matul dan il-weekend li għadda. Ovvjament kull logħba fija l-istorja tagħha, però naqbel ma' Gotthard perfettament li ma nafx li kien hemm xi sorpriżi ovvjament fir-riżultati li kellna. Jiena personalment, però kien meta tara il-livell ta' timijiet illi kien hemm u wkoll situazzjoni fil-kampjonat tagħhom sejjer, naħseb hemm tista' ta' sorpriża riżultat ta' 5-1 nsibtu kontra tim li bħalkom ukoll qiegħed jiġġieled biex jitla Premier is-sena d-dieħla. Fimni bħalma qed qabel kull logħba fija l-istorja tagħha, aħna ovvjament sal-ewwel ħaf ġifieri l-logħba kienet pratikament bilanċjata, kien hemm ċans iż-żewġ naħat. Waqt il-logħba ovvjament il-logħba tiżvolġi f'kull minuta li tgħaddi. Aħna konna kapaċi nsibu ċertu spazji li l-Pjeta ma sabux, u ovvjament ir-riżultat jirrifletti dan. Jiġifieri bażikament il-challenge league huwa bilanċjat ħafna, bħalma tajt inti l-Pjeta huma tim kwotat li qed jiġġieled biex jidħol mal-ewwel 8 bħalna għax jekk tara l-klassifika bejna u bejn l-10 tim jekk minn is-ser żball hemm 3 punti 4 punti, jiġifieri fadal 4 logħbiet biex jingħalaq l-ewwel round u naħseb dawn il-logħbiet ħajkunu daqs finali biex jintażlu l-ewwel 8 mbagħad minn hemm ovvjament jibda ir-run finali, jiġifieri kif qegħdin il-logħba ma tirriflettix dak li qed jiġri fil-kampjonat totali. Ovvjament l-aqwa tim fil-ġurnata rebaħ, l-iskor ovvjament huwa daqsxejn kbir kif qed tgħid inti, però ma jirriflettix il-potenzjal tal-Pjeta u ovvjament aħna nibqgħu naħdmu logħba sa l-aħħar tal-ewwel round u mbagħad minn hemm nibdew naħdmu ovvjament tar-round finali. Gotthard, minnaħa ta'kom, intom u l-Vittoria Hotspurs li qed tkomplu żommu l-bandiera tal-kampjonat nazzjonali amatorjali ħajja fil-tazza domestika lokali. Kemm se jservu ta' esperjenza speċjalment tal-players tagħkom wirjiet bħalma kellkom intom pereżempju fil-ġimgħa. Ovvjament dejjem boostu, speċjalment fil-players żgħażagħ. L-aspett mentali dejjem ħajtihom aktar konfidenza għall-lob li jmissu bla dubju ta' xejn u għax fimni tiġi mal-aħħar 16 dejjem ħaġa sabiħa. Meħe Victoria Sports ukoll ovvjament mhux sorpriża lanqas ifhimni u għandhom tim mibni diġà biex jiġġieled ukoll fid-diviżjonijiet superjuri, ovvjament l-għan tagħhom huwa da. U kif għadna essaċ minnaħa tagħhom ġifieri mhux sorpriża laqqas. Issa ovvjament ġejna tnien li aħna kontra timijiet tal-Premier, aħna ġejna kontra Most ovvjament li l-istess jridu nippruvaw nagħmlu dak kollu possibbli sabiex nippruvaw nerbħu wkoll għaliex li ovvjament is-sorpriżi għalhekk huma sbieħ. U kif qegħdin ngħidu hija boost ukoll għall-kampjonat tagħna li din is-sena kif jaf kulħadd huwa kampjonat bilanċjatissimu fejn hemm dawk it-tmien timijiet illi minn u minn hemm qegħdin fl-istess keffa ma tantx hemm differenzi bejniethom u wieħed kulħadd jista' jerbaħ on the day. Roberto, nafx hekk għandek xi kummenti fuq dan ir-round tal-effejt u forsi għandek xi domanda għaż-żewġ coaches li għandna preżenti, fil-fatt qegħdin 3 coaches. Żewġ coaches u ex-coach, nsejħulu. Mint il-coach tat-tim tagħna, tat-tim ta' battaw risposta jien ngħidu hekk. Eżatt, il-coach virtuali. Insellem il-Gotthard u Xavier, żewġ ħbieb tiegħi, Gotthard rajtu fis-sajf, kienet jitrenja ġo ħalaxa meta għamilt perjodu qasir man-Nersi ta' ħalaxa. Le, fimnina it-trofi, ovvjament, bħalma qalu sħabi ma kienx hemm sorpriżi, ovvjament differenza fil-livelli hija waħda notevoli minn diviżjoni għall-oħra. Jiena naħseb li dawn il-logħbiet ta' trofi, speċjalment tat-timijiet iż-żgħar, għandhom jintużaw mill-coaches jew biex jisperimentaw
jew inkella biex jagħtu ċans il-players li forsi ma jlagħbux daqshekk b'mod regolari biex jieħdu kemm xejn match practice. Ovvjament is-sorpriżi dejjem ħajseħħu, dar-round ma kienx hemm sorpriżi, però anke naraw barra minn Malta, partikolarment l-FA Cup, kien hemm timijiet żgħar li jerbu timijiet kbar, jiġifieri, però forsi hawn Malta m'għandniex dak il-prestiġju li ħadd tilgħab kontra timijiet u ovvjament il-players ħajatu iktar minn 100% u forsi anke mill-aspett ta' gate money u dal-affarijiet hawn Malta ma tantx aħna relevanti bħal barra minn Malta, però ovvjament hija esperjenza. Tazza jedem tazza, ovvjament timit iż-żar jittamaw li javvanzaw, mhux ovvjament biex jirpu tazza, ma ovvjament biex ikollhom il-prestiġju li jkunu eliminaw xi tim iktar rinomat minnhom, però anqas dak li seħħ fit-tmiem il-ġimgħa ma kienx il-każ. Ma nafx forsi għandek xi domanda l-mistednin tagħna, Roberto. Nistgħix ma nsibx għandi domandi għalihom. Mela, tieħu li xtaqt inqajjem fil-wart ta' dawna l-lobbit, forsi dan ir-round ma rajniex sorpriżi, imma rajna pereżempju għala Saints illi huwa tim Awtri illi elimina lil St. Andrews u ħareġa dwar nara li Gotthard. Żewġ timijiet Awtrin li għamlu għat-tieni fażi tal-tieni round tal-kompetizzjoni. Taħseb li dan huwa sinjal ta' avvanz għall-Football Foundation? Ifimni, strictly speaking, Victoria Hospers, anzi, jihdu għalihom jekk tgħidilhom, ovvjament imminaw li ġimma mhux qed jitlaq fil-kampjonat Awċi, ovvjament issa qiegħed fil-kampjonat Malti, jiġifieri as-such anke huma ma naħsibx li jixtiequ aktar jissejħu ġifieri tim Awċi, ħanejdu hekk għax tim Awċi aħna nafu għalila fil-kampjonat Awċi, ġifieri eżatt, qiegħed fl-amateur. Il-qala tim li ilu jinbena ġifieri dal-aħħar 3 snin, jimxi pass, ħaw kol fost l-aħjar elementi Awċin li jeżistu fil-moment, għandu barranin ukoll tal-livelloli u naħseb jiena mhux sorpriża xejn li mrebaħ tim ta' Challenge League. Jiena fil-futbol Awċi naf li meta inti speċjalment qiegħed tiċċallenġja għall-kampjonat dejjem tkun superjuri jew inkella b'wieħed ieħor tal-livell tal-Challenge League, ġifieri u speċjalment kif qed jekk qed tiċċallenġja aktar u aktar u fl-opinjoni tiegħi mhux sorpriż. Ovvjament St. Andrews mhux sejrin xi granke laqqas bħalissa mhux għaddejjem mument tajjeb laqqas fil-lig, ġifieri qegħdin finna tisfel tal-klassifika, naħseb jiena li kulħadd stenna aktar minn għandhom ukoll, però naħseb jiena overall tikkonsidra holistikament nursery, żgħażagħ, prattikament ifhimni anke jekk tara l-line-ups tagħhom ġifieri xina insegwi wkoll ġifieri m'hemm xi affarijiet kbar tilejn u ta' rispett, ġifieri għalija mhix sorpriża. Min-naħa l-oħra il-Victoria Hospers kif qatt ġiġa qabel qegħdin jippruvaw jarmaw jaraw fit-tul, ġifieri għandhom tim tajjeb ħafna, ġifieri u l-pjan tagħhom huwa li jkomplu javvanzaw kemm jista' jkun malar possibbli u jitilgħu step by step id-diviżjonijiet. Sejjer, jiena wkoll nhar il-silkom il-preżenti fil-Victoria Tedesco Stadium biex nara l-logħba tagħkom. U plejer illi ħanejdu hekk ħalla impressjoni tajba kien Lajden Mikallef illi għamel gol tal-istampi, għamel assist, provoka wkoll penalty. Il-penalty li bih Marsa ukoll għamlu l-iskor momentanju 2-0, li ta' esperjenza anki fejn jidħol il-Challenge League u nimmaġina l plejer importanti ħafna anki fil-ħansejħu l-iskakkiera tattiko tagħkom. Fimni, jiena kull plejer li għandu l-iskwadru importanti b'mod differenti, ġifieri Lajden huwa importanti fil-rol tiegħu, għandna plejers oħrajn importanti fir-rol tagħhom. Aħna jien naħdem ħafna fuq il-kollettiv, ġifieri is-saħħa tat-tim jiena inkejjela bil-kollettiv u mhux bl-individwal. Ġifieri l-lik huwa twil, l-importanza ta' kull plejer hija fundamentali għall-iskwadra tagħna
u kif qed qabel nibqa' niżid qabel kollettiv huwa parti mis-sigriet naħseb ta' Marsa li bażikament qed juri l-frott tiegħu illum xi dan hija l-klassifika tal-kampjonat. Mela, natuna issa ħarsa lejn il-logħbiet li ser ikollna fit-tielet round bejn l-4 u 6 ta' frar mill-ġdid intennaru l-grafika wkoll F'Puri United kontra Birkirkara, Sierra United kontra Valletta, Marsa kontra Slima Wanderers, Mosta kontra Endi, Ala Saints kontra Hibernians, Victoria Hotspurs kontra Floriana, Zabbar St. Patrick's kontra Hamrun, Zori kontra Natra Lions. Roberto, forsi xi kumment fuq dawn il-polots illi għadna kemm rajna qabel ma mbagħad nieħu wkoll round mingħand il-mistedna tagħna jekk jogħġbok. Ovvjament, ħajkun hemm logħbiet interessanti. Ovvjament iktar ma nimxu qudiem fil-kompetizzjoni, ovvjament it-timijiet li jkunu qed jieħdu sehem ħajkunu ta' ċertu livell. Naħseb li hemm timijiet li ovvjament qed jimmiraw li ovvjament l-FA Trophy tkun wieħed mill-objettivi ewlenin tagħhom għal dan l-istaġun, anke biex ovvjament jiksbu post f'kompetizzjoni Ewropea. Però kif qed l-ewwel logħba ta' kabta hija logħba miftuħa għalkemm forsi jkollok it-tim favorit fuq il-karta on the day ma tafx jista' jiġri. Jiġifieri huma logħbiet li ovvjament tittara wkoll kif it-tim jiġi għalihom on the day forsi jkollhom xi players imweġġajn jew xi players mhux daqshekk tajbin fil-forma li ovvjament iħallu impatt eventwali fuq l-andament tal-logħba. U ovvjament bħal dejjem logħba hija bbażata fuq episodji u kull episodju kapaċi jdawwar l-andament tal-logħba. Ġifieri wieħed jistenna li jkunu logħbiet missielta, logħbiet interessanti u ovvjament aktar ma navvanzaw iktar tidħol attenzjoni għal ċerti timijiet. Save, yes, Slima Wanderers, avversarju Severum Wolfurges, ħanejdu hekk. Mela għandha tkun waħda mill-iktar sfidi interessanti li għandna fuq il-roster tal-logħbiet. Ħanilabu kontra wieħed mill-aqwa timijiet li hemm fil-Premier Division. Il-logħba ħad tiġi f'nofs il-ġimgħa ġifieri aħna nkunu għandna kif labna fil-weekend. Irridu nilagħbu dik il-logħba partikolari wara jmissna il-logħba tal-lig mal-Valletta. Ġifieri ħad tkun ġimgħa impenjattiva lina. Naħdmu logħba ovvjament meta naslu għal-logħba tħassli ma nippruvaw nippjanaw bl-aħjar mod possibbli biex inkunu nistgħu nagħtu sfida denja ovvjament lil dan it-tim. Minnaħa l-oħra Mosta illi personalment ħallew impressjoni tajba fil-konfront li labu kontra Marsa Tlok. Issa intom ukoll miskom tilabu kontrihom fit-trofi. Forsi vera li l-Mossin jibdew bħala favoriti imma xtaqt nisma' naqra l-kummenti tiegħek fuq din il-logħba minn għandek. Ekku, aħna ovvjament kif dejjem ngħid jiena kull logħba nippruvaw nieħdu xi ħaġa minnha, ġifieri ovvjament tkun malli mal-livell tkun jiena kif dejjem ngħid ifhimni Malta ta' forsi Premier l-aħjar timijiet, right forsi, però m'hawnx xi differenzi kbar. Jien nemmen li meta tim jilgħab bil-qalb u jagħti kollox ikollu ċans jieħu xi ħaġa. Ovvjament aħna apparti Mosta għandna ħafna logħbiet ukoll issa diretti fil-lig ukoll kollha għandhom x'jaqsmu man-naħa ta' fuq tal-klassifika. Ovvjament kif qal Xavier għandhom konfronti diretti anzi issa aħna għandna kważi kull logħba hija kruċjali u fundamentali biex nibqgħu mexxin il-fuq jew inkella nibqgħu fl-istess andament tal-klassifika. Però kif għadna wkoll Mosta huwa tim li dal-aħħar sejjer mhux ħażin, ifhimni għamilha mal-ewwel sitta biex niftehmu ukoll ġifieri għandu ħafna effett pożittivi. Bidlu xi ftit ukoll ġabu xi 2-3 differenti wkoll barranin u kif għadna qabel on the day kulħadd jista' jagħti logħba l kulħadd. Minnaħa l-oħra hemm żewġ logħbiet illi personali qed naraw ukoll bħala interessanti
bejn minnaħa u bejn minn oħra fuq naħa għandna Valletta Gżira Mhm. u min-naħa l-oħra jiena personali naraħ konfront interessanti ħafna u se nispjega fejn ukoll. Victoria Hotspurs kontra Floriana, għaliex naħseb illi hemmhekk se naraw il-valur li għandu attwalment it-tim ta' Oliver Spiteri x'taħsbu? Forsi naraw minna tkun ħadd fuq daw iż-żewġ lobiet. Le, ekku, jien naqbel miegħek perfettament. Gżira Valletta ovvjament għalkemm qegħdin fiċ-challenge dejjem ovvjament huma Valletta, ġifieri naħseb jiena li kapaċi huma għall-okkażjoni u naħseb jiena ikunu appari passu mal-istess Gżira, ġifieri li Gżira ifhimni vera bħalissa mhux qegħdin sejra ħażin, però ukoll kellhom ħafna ups and downs. L-istess Floriana Victoria Hospers nistgħu ngħidu li anke l-bieraħ Floriana batew xi ftit ukoll biex rebħu lil Xewkija għal min rallaba veru Xewkija iddefendew ħafna, però naħseb jiena l-istess Hospers għandhom materjal biżżejjed sabiex joffru logħba denja lil Floriana. Fil-kummenti tiegħek imbagħad ikompli Xavier fuq dawn iż-żewġ lobiet dejjem. Huma logħbiet interessanti kif semma Gotar tajjeb ta' kif tajt overview tagħhom, jiġifieri naħseb li ħajkunu żewġ logħbiet bilanċjati. Ovvjament għall-belt hemm stimolu it-trofi biex ovvjament javvanzaw kemm jista' jkun din il-kompetizzjoni minkejja jilagħbu fiċ-Challenge League. Min-naħa l-oħra naħseb Floriana mat-Team Awċi hija logħba riskjuża għal Floriana ovvjament għalkemm qed jilagħbu ma' tim li jinsab f'diviżjoni iktar inferjuri minnhom xorta kapaċi jkun hemm element ta' sorpriża. U ovvjament it-Team Awċi m'għandu xejn xitlef, forsi anke jkun jista' ikejjel ftit il-livell li għandu fl-iskwadra meta jilgħab kont tim tal-Premier u nistennew ovvjament logħba interessanti. Xavier. Bażikament naqbel ma ta' qabli l-unika differenza li jista' jkun hemm f'daw it-timijiet ovvjament l-użu anke tal-barranin, jiġifieri inti meta tilab ma' tim tal-Premier jista' jutilizza l-barranin kollha li għandu disponibilità li jista' jużhom meta timijiet oħrajn f'diviżjoni inferjuri ma jkollhomx dak l-ammont ta' barranin għaliex wara ma jistgħux jiffirmaw dak l-ammont ta' barranin u tu ovvjament dak li jkollok ħatuża. Ġifieri dik id-differenza taf tilab parti importanti f'dan l-istadju tal-FA Trophy, mhux f'dan l-istadju biss, anke f'istadji oħrajn avvanzati, però dik ir-regola ovvjament timxi magħha u nemmen li on the day kulħadd jista' jagħti sfida l kulħadd ovvjament u nisperaw li jkollna logħbiet sbieħ. Mela qabel ma nagħlqu din il-parti forsi nagħtu naqra wkoll ħarsa lejn il-logħbiet illi imiskom tilagħbu ż-żewġ timijiet rispettivi. Fondi Xavier nibda bik Zebbuċ Rangers illi huwa tim li bħalissa forsi jinsab fin-naħa t'isfel tal-klassifika imma ma tistgħux tibqgħu tirbħu biex iżommu l-pass qabel ma jiġu logħbiet oħra illi wkoll jistgħu forsi jgħidu naqra iżjed fuq it-tamiet li għandkom tal-promozzjoni. Aħna min-naħa tagħna nirrispettaw kull avversarju li nkunu ħanlabu miegħu, kulħadd għandu l-potenzjal tiegħu, bħalissa Zebbuċ Rangers għaddejjin minn perjodu li huwa tajjeb ħafna. Ġifieri aħna nippreparaw għal kull logħba bl-istess mod ġifieri li nippruvaw noħorġu l-aħjar element minn ġol l-iskwadra tagħna biex on the day nkunu aħjar. Ovvjament nara l-ħadd li ġej, kull logħba hija importanti għalina kif qatt inti għaliex kull logħba tfisser punti u f'dan l-istadju l-punti huma importanti biex aħna l-ewwel tragward nqabdu mal-ewwel tmien ma ninsewx li bejnietna ġifieri fit-tieni post u bejn 11 il-post kien isser żball hemm ftit punti jfirdu t-timijiet, jiġifieri kull riżultat jagħti xejn ġdid lill-klassifika li ovvjament kull ġimgħa ħadd tkun iktar ovvjament maqgħuda ġo xulxin u b'differenzi minimi li jistgħu jfissru kwalifikazzjoni mal-ewwel tmien. Jiġifieri din logħba li ġejja importanti daqs l-oħrajn,
kif affrontajna l-oħrajn nerġgħu naffrontaw din. Aħna bħala technical staff nippruvaw nimmotivaw l-iskwadra biex jibqa' dej bl-istess ritmu li għaddejjem bħalissa, però on the day il-players iridu jagħmlu l-biċċa tagħhom u jirriflettu dak li jkunu għamilna matul il-ġimgħa waqt il-logħba. Għodet, minna ħatakom rendi naħseb għandkom għadma jibsa staġeja bil-Zabbuġa, illi sista dis-sena jider li għaddej b'ritmu tajjeb ħafna. Iva, bir-Zabbuġa. Fimni kif qatt qabel ma tantx hemm distaq ta' punti bejn l-ewwel 6-7 timijiet fil-Amateur One. Ovvjament kif għadna li dis-sena qiegħed wisq kombattut. Bir-Zabbuġa għandhom waħda wieħed mill-aħjar timijiet, ġifieri kemm individwalment kemm holistikament bħala tim, ġifieri għandhom skwadra interessanti mimlija bi players ta' esperjenza, forsi dik xi tagħmel xi ftit differenza għax il-players tagħhom huma kollha ġejjin minn challenge u kollha huma players li xebgħu jilagħbu, speċi ta' għandhom ħafna esperjenza, naħseb jiena dik id-differenza biss. Hija fimni tattikament xejn ta' barra minn hawn, imma ovvjament kif għadna on the day kif qal Xavier x'in jiġu l-players tagħna fil-pitch jiena kif taqbad tgħid ma niddejjaqx mill-avversarju, niddejjaq forsi mill-players tagħna forsi jekk forsi ma jkunux 100% on the day, għax jien nemmen li jekk aħna nkunu 100% ovvjament nistgħu nagħtu logħba il kulħadd kif infatti tajna kontra Sirens ukoll anke fil-lig kellna logħbiet tajbin ħafna wkoll, ġifieri kienu pożittivi ħafna u nemmen li jekk nkunu kif għadna on our day ma niddejjaq minn ħadd. Mela, l-ewwel parti tal-programm tintemm hawnhekk, grazzi Xavier, grazzi Gotthard tal-li l-lejla u dobkom tingħaqdu magħna. Roberto naraw ukoll fit-tielet parti tal-programm fejn naħseb għandek naqra xtaqla fuq l-istonku, ma issa nħalluha għall-10 kwart. Immorru għandna mal-waqfa ta' riklami, ibqgħu magħna għaliex wara din daw 3 minuti nitkellmu ftit ukoll fuq il-futbol Ingliż mumkin maż-żewġ mistednin li jmiss. Dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet għall-but ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun.
Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Nerba l-għura t-tini parti tal-program botta u risposta fejn flimkien miegħi Antonello l-ewwel net jingħaqad magħna s-Sur Karl Parnis, Karel. Insellem lek. Rid ninsellem, dak u tħallini mjuti, dibna l niftħujjen. Li minn hemm. Nħallek mjuta biex għax ovvijament tkun reklami għaddejjin, Karl. Naf. Buonasera, nistaw nsellem ukoll l-Leslie u l-Matthew Farrugia li qegħdin magħna u hekk jkunu qed jitkellmu wkoll fuq il-klabs rispettivi tagħhom u nsellem ukoll lil dawk kollha li ta' kull ġimgħa jkunu qed jistennewna bil-kummenti tagħna. Kif taraw aħna hekk mhux programm bħal oħrajn hawnhekk aħna familja erba' teħbieb għal-qalbna l-logħba tal-ballun, nitkellmu kif inħossu maħniex xi espertuni imma dejjem nagħtu l-opinjoni tagħna. U kemm lil Matthew kemm lil Leslie nawguralhom li jkollhom intervent ġenwin kif ukoll jieħdu pjaċir f'dar ftit minuti li għandhom magħna. Fidejkom. Mela, ovvjament issa ħantkellmu fuq il-futbol Ingliż, Matthew kif qegħdin taraw bil-sloq ta' Nottingham Forest Ashley iżhom ukoll mat-tim ta' Arsenal. Mela, kellna ħafna riżultati mill-FA Cup ma stajniex nagħmlu l-grafika għal kollox biex sentikom ftit ir-riżultati prinċipali illi kellna matul dan it-tmiem il-ġimgħa fost oħrajn kellna Arsenal 1 Manchester United 1 il-United jgħaddu 5-3 bil-penalties qed nitkellmu fuq it-tmiem prinċipali. Tottenham Hotspurs illi soffrew imma għaddew 3-0 kontra t-tim ta' Tamworth illi wkoll dawn jinsabu fin-National League u li kienu wkoll qed jilagħbu f'darhom. Riżultati oħra, Manchester City jirbħu 8-0 f'darhom kontra Salford, Chelsea 5 Morecambe xejn, Bournemouth 5 Bromwich Albion 1, Nottingham Forest rebħu 2-0 ma' Luton. Il-Liverpool jagħtu 4 lill-Accrington Stanley, Aston Villa 2 West Ham 1. Dawk naħseb kienu riżultati prinċipali illi kellna f'dan it-tmiem il-ġimgħa. Noħnaqa kumment ġenerali minant Ashley u minant Matthew fuq il-logħba rispettiva li kellhom fit-tmiem il-ġimgħa. Ma nafx minn minkom jixtieq jibda. Nista' nibda jien ta' Naħseb aħjar. Minant qed nistennew, imma issa l-logħba ġenerali, mbagħad għandna naqra. għadni taħt il-kedda, efem, ġifiri, l-Arsenal il-biera għamlu logħba speċjalment l-ewwel ħaf fejn naħseb kienu qegħdin hemm jippruvaw. Ġifieri jiena bdejt nibża li ħanaraw tkomplija ta' dak li rajna ftit ġranet qabel fil-logħba kontra Newcastle u fir-realtà naħseb illi hekk ġara, ġifieri l-Arsenal għamlu logħba joħolqu l-azzjonijiet, jattakkaw, iżommu l-possess tal-ballun, imma malli jaslu fl-aħħar terz tal-ground, prattikament jew skont kif inħoss jien inħoss li jikkomplikaw ħafna l-lob fit-tarf tal-kaxxa, allura meta jiġu biex jidħlu fil-kaxxa l-kbira. M'hemmx plas li bħalissa naħseb illi jilgħab min jilgħab mill-strike force tal-Arsenal probabbilment ma jirnexxilux jiskurja. Ġifieri għandna dik il-problema bħalissa li noħolqu ħafna bla imma goals mhux qed ikollna ħafna. Fit-tieni ħafu mbagħad
malli tkeċċa dalu l-Arsenal komplew jafsu, komplejna ma nistawx niskurjaw, ġivri mbagħad skurjaw kellek il-gol tal-Manchester United ukoll, il-penalti mitluf ta' Odegaard, il-United setaw rebħuha wkoll dak il-ballon ta' Zerzi, ġiviri li kien kważi għarraq Braja, ġiviri kien Braja għalla gol simili kontra Newcastle ukoll meta fuq il-lasta tiegħu imma għala. Umbat mara tal-penalties, ġiviri, jiena ma nħobbx insib scapegoats, ġiviri ma nħobbx naħdel players, pero kieku jkollok tajt li biex kont iktar dizappuntat, naħseb kont iktar dizappuntat bil-mod kif mbagħad Havertz għażel li jagħti l-penalty, ġifieri meta konna diġà rajna l-gowler tal-United li juża t-tul tiegħu tajjeb ħafna fil-lasta mu għandu ħabta kif il-Blaleni Place jagħti jimmarkom u jilqaħħom għax it-tul tiegħu jużah u kien għadu kif laqa propju penalty lil Odegaard b'dak il-mod. Naħseb illi kien naqra riskjus illi Havertz tal-penalti kif taħ bl-istess mod u fil-realtà spiċċa mbagħad kien il-ballun deċisiv illi permetta biex il-Manchester United jgħaddu. Ħaniċċara wkoll ma naħsibx li l-Manchester United serqu xi ħaġa, speċjalment meta kienu qed jilagħbu bi plejer inqas. Naħseb illi Amorim għamel it-tibdiliet li kellu bżonn jagħmel. Is-sikka iftar f'nofs il-ground, beda jilqa' l-lob, ġifieri min tim li qiegħed bi plejer inqas away ma tistennix li jilgħab aħjar u naħseb ħolqu ċ-ċansijiet tagħhom u baqgħu fil-logħba. Matthew, intom in-naħa tagħkom rebħa tranquilla ta' 2-2 kontra Luton, darkom. Kienet logħba naħseb fej kellna ċans inserħu naqa players li jilagħbu fl-ewwel skwadra. Peress li lajna mill-bidu fir-round tal-League Cup ħafna mill-players speċjalment mill-keeper Carlos Miguel li naħseb xtaqna naraw aktar logħob minnu. Allura kellhom l-opportunità illi ikollhom daqsxejn ta' minuti taħt isimhom ukoll. Kienet logħba komda, avolja mal-Luton, speċjalment meta kienu fil-Premier League l-istaġun li għadda tawna kedda ġosset il-ground stess meta konnet nerbħu 2-2 minn fuq u fl-aħħar 5 minuti sabunna 2. Allura dik baqgħet tibta rekordju li xtaqna nġibu rekord straight. Però ovvjament kienet ukoll logħba fej players bħal Sosa, Jota Silva, Moreno u Morato li huma players li ġeneralment jitlu fl-ewwel skwadra imma bħala sostituti kellhom ukoll logħba taħt idejhom fejn naħseb illi jiena komplew jirfinaw. U issa ovvjament għandna għada, allura ovvjament kellna nserħu daqsxejn mill-players biex ikunu iktar fit tal-għada. U għada wkoll se nitkellmu dal-waqt. Ashley, issa mela, eliminati mill-FA Cup, barra mit-Tazza Carabao, fil-kampjonat qegħdin vera qegħdin 6 punti il-bot mill-Liverpool imma il-Liverpool jidru qed jiġru bil-kampjonat. Infatti eżatt qegħdin 6 punti imma il-Liverpool fadlhom il-kupraw logħba. Champions League okej kaxxa magħluqa. Infaqtu ħafna flus imma jidher illi biex nikkwota lil Mourinho se terġgħu tispiċċaw l-istaġun b'0 titoli. Għadek temmen f'Arteta? Ngħidlek ara, jiena ma nistax narmi x-xogħol ta' Arteta u naħseb li huwa l-coach huwa l-manager naħseb huwa l-aħjar option bħalissa l-Arsenal. Jiena ma ħanajdlek kif ara il-Carabao qed nara vera diffiċli li mmorru ġoqant Newcastle u b'xi mod indawru r-riżultat, ma naħsibx. Jekk tistaqsini fuq il-Champions League vera kaxxa magħluqa, ma naħsibx li qegħdin mal-livell li b'xi mod nistgħu nagħmluha. Ġi probabbilment naħseb iktar forsi quarters u mbagħad jiddependi l-polo. Salkemm ħanejdu kollox, ir-riżultat fiċ-Champions League ġew ukoll. Ġifieri hemm qegħdin. Jidhru li jekk jiġi riżultat pożittiv kontra Zagreb, naħseb li ġu mat-top 8 u mbagħad tkun qiegħed fiha.
Ma tantx naqbel fuq tal-kampjonat, ġifieri naħseb il-kampjonat għadu bikri ħafna biex ngħidu fejn sejjer vera lil Liverpool sissa kellhom forma tajba ħafna, però meta tara l-fixtures li baqa' naħseb it-tieni round tal-Liverpool huwa ftit iktar tricky. Naħseb ukoll li din hija l-ewwel darba f'dawn l-aħħar snin fejn l-Arsenal qed jiċċejsjaw huma tim ieħor, issa s-snin l-oħrajn kienu qed jiġu ċċejsjati huma. Ġifieri dik naħseb li hija dinamika differenti. Jiena forsi ftit naiv, ma nafx, imma dan huwa l-ewwel season fejn qed nemmen ġenwinament li l-Arsenal jistgħu jieħduh il-lig. Ġifieri jien ma' min tkellimt u supporters sħabi tal-Arsenal għandi t-teorija illi nieħdu l-lig b'żewġ punti. Ġifieri nemmen illi l-lig jittieħed fl-aħħar logħbiet, ġifieri aħna t-tielet logħba mill-aħħar hija mal-Liverpool fl-10 ta' Mejju jekk niftakar sew, mbagħad Newcastle. Ġifieri jekk għandna nieħdu l-lig aħna Antonello aħna qatt ma nieħdu ħiż-lig. Ġifieri l-Arsenal jekk għandhom jieħdu l-lig xi dawn normalment nieħdu xi waħda away tajba. Ġifieri ma nafx, però għalissa għadna qed nittama fil-lig iva, ġifieri nemmen illi għadna wisq min ġejja dil-ġimgħa deċiżiva, ġifieri għandna ġiex fixtures importanti kontra ġiex timijiet illi għandek ċans twaqqal punti magħhom ma' Tottenham u ma' l-Aston Villa, iktar jinkwitawni l-Aston Villa mit-Tottenham nammetti. Però naħseb illi għadu wisq prematur biex ngħidu illi il-barra mit-taqtija tal-lig. Għandna l-injuries veru, ġifieri il-fatt li tillef il-Saka, Odegaard dik l-injury naħseb għadha telfu xi ftit. Jidher li Gabriel Jesus reġaħas xi ħaġa relatat mal-ACL. Ġifieri għandek il-Havertz bħalissa li jaqqas ġolasta tar-rugby jidher mhux ħajiskurja dal-aħħar. Ġifieri ma nafx, m'għandix idea, imma jien nibqa' nittama. Ġifieri jien tant batejt kemm inni supporter tal-Arsenal tant rajt snin fejn jien anke season l-għaddew ta' qabel m'hemmx li ħanoħduh. Però dis-sena Jannar u għadna qed nemmen, ġifieri anke meta rajt ċertu dynamics bejn il-players tal-Liverpool, jien naħseb il-sitwazzjoni tal-kuntratti tal-Liverpool f'dan it-tieni round tista' taffettwa xi ftit id-dinamika fid-dressing room u allura tgħid li imma gufando kif jgħidu t-Taljani ma nafx, forsi xi ftit minnha wkoll iva, imma ngħidlek Arteta naħseb wasal biex, suppost wasal biex jaħsad naqbel miegħek. Ġirin jinkwittija jkun illi jekk ma jintrebaħ xejn das-season ikollok players bħal huma Saliba li jista' jkun li jibda jberraq li jibdew jikkunsidraw li jiċċaqalqu. Ġifieri t-top players iridu t-tazzi issa ma jikkuntentawx bit-tieni post daw. Ashley, nista' ngħidlek ħaġa. Mela. F'każ li nkunu fi gwerra lilek iridek ħdejja soldat menna ġbniedem ta' kuraġġ. Għalina dinja. Le, kuraġġ kbir li kollok bli qed illejla. Jien ma naqbilx miegħek. Mhux għax it-tifel tiegħi żomm mal-Liverpool u hekk, imma semmejt punt validu li qed li issa di opinjoni tiegħek qed nitkellmu hawnhekk bħala ħbieb. Rigward dik tal-Liverpool naħseb iktar ma jaqtawhom malajr iktar aħjar minħabba l-fatt li jaf iġib ċerta disturbance da sarħan il-moħħ dawn miljonari. Mhux bħali tgħid li fis-sens li imma dak kulħadd ikun jgħidu sarħan il-moħħ. Ġifieri jkollok xi ħaġa fuq moħħok inti ma tagħtix il-performance 100% imma naħseb li tieħdu l-lig affarijiet li ġraw ta' ġifieri. Darba fin-90s fl-aħħar ġurnata kienu ħadu l-Arsenal fuq Liverpool, anzi l-aħħar ftit minuti. Anfield stess. Ġifieri imma nara ftit jibsa. Le, diffiċli. Bħala sofferenza jien nifhmek għax jien mar-Roma nżomm. Ġifieri welcome aboard. Anzi inti rajthom jieħdu daqsxejn leaks fin-90s bit-tim ta' Adam Suhek u Seaman Golan jiena xejn. Kull 10 snin jien niftaħ ħalli. Alla ħares kbir bl-onuri tar-Roma jiena x'għadni nagħmlu. Jiena dik ta' differenza li qed nara li dis-sena qed niċċejsjaw aħna. Dik tagħmel differenza naħseb. Ifhem il-Liverpool għandhom it-tim li prattikament rebaħ kull tazza li seta' jirbaħ. Ġifieri hemm dik l-esperjenza wkoll. Imma ma nafx, ġifieri forsi jien wieħed mill-ftit kif qed tajt inti
Illi iva, sissa għandi ftit tama, għadni nittama, iva. Mela, Voldiri, jien personali, jekk Arteta ma jirbaħ xejn is-sena, xift id-domandi li tiġu mistoqsija. Għaliex dana nefaq madwar 800 miljun, għal-kem jiena kont qed nisma' podcast ta' Gary Lineker, Ellen Shearer u Michael Richards, u dew punt interessanti ħafna ngħidi u mmorru għal li hu li l-Arsenal forsi qed jonqoshom dak in-numru disa' prolifiku illi jista' wkoll jgħin l-Arsenal jagħmlu dak il-pass deċiżiv imma ħalli mmorru naqra għalik met issa l-forza li jmiss tal-FA Cup se tlaqqakom mal-Exeter barra minn darkom u opportunità tista' tagħti lil Forest din il-kompetizzjoni meta wieħed jikkunsidra l-istabil pożittiv illi qed ikolkom bħalissa. Nifhem, ħankun onest, kif sejrin bħalissa fil-kampjonat ovvjament nippreferi illi nikkonsolidaw post Ewropew milli neħlew forsi kelma daqsxejn salvaġġa għaliex l-FA Cup għandha l-prestiġi tagħha, però ovvjament nippreferi nikkonsolida post Ewropa issa jekk ikunx fiċ-Champions League inkella fil-UEFA dika narawha aktar il qudiem. Min-naħa l-oħra nemmen għax inħobba ħafna anke il-futbol li jintlab fin-non-league l-impatt li ħalli fuq il-klabs iż-żgħar, fuq il-grassroots futbol l-Ingilterra. U naħseb li klabb bħal Exeter u naf ukoll ċertu nies li jgħixu ġew Exeter imma huma supporters ta' Nottingham Forest għaliex kienu jgħixu minn Nottingham, allura lihom hija xi ħaġa li ħajaraw il-klabb ġew lokal tagħhom. U bħalissa nitbissem għaliex wara 25 sena nsegwu l-klabb tiegħi u nkunu aħna fil-pożizzjoni ta' klabb żgħar li jiġu l-Arsenal jew jiġu l-Liverpool fil-ground tagħna issa aħna niġu msejħa bħala the big club illi ħajmur f'tim ta' National League. Ovvjament jista' jkollha impatt tajjeb għaliex l-ewwel kif qed ngħid l-ewwel għandna skwadra it-tieni skwadra li hija b'saħħitha, ġifieri dik l-iskwadra li nużaw bħala substitutes off the bench hija b'saħħitha allura nemmen li nistgħu nġibu riżultati bihom. Anka kif labu l-bieraħ labu l-logħba illi ħobb jilabnuna, avolja l-wingers kienu daqsxejn iktar slow. U l-counter-attacking football kien daqsxejn iktar slow billi mdorri naraw meta jkun hemm ħadd Odoy Welanga fuq il-linji. Xorta intlab dak il-futbol li mdorri naraw taħt Nuno Spirito Santo. Allura nemmen li kapaċi, ovvjament jekk nibqgħu għaddejjin ħajkonna lob kbar. Ġifieri nistennewhom, però nemmen li nistgħu nġibu riżultati. Min jaf imbagħad. Forsi xi domanda l-Matthew. Fimni, kellek tara Nottingham Forest kien wieħed minn dawk it-timijiet li lejn l-aħħar 70 u 80 kien wieħed mill-aqwa mhux fl-Ingilterra biss imma anke fl-Ewropa. Matthew, x'taħseb għad nerġgħu narawhom xi darbek in-Nottingham Forest x'inhu huma l-awsbiċi? Hija l-ħolma tiegħi. Onestament nitkellem illi 5 snin ilu kont ngħid kemm nixtieq nara l-Forest u l-Premier League għaliex dejjem inkunu wasalna f'dak il-punt illi kważi ħanitilgħu u mbagħad fl-aħħar tal-istaġun dejjem naqgħu. U dejjem kont ngħid illi jiena nixtieq nara lil Forest bħal l-Aston Villa bħal li dejjem qegħdin hemmhekk dejjem mal-ewwel 10 dejjem qed jikkompetu. U mbagħad forsi jagħmlu xi kif għamlu s-istaġun li għadda u mbagħad iddaħħlu Champions League. Dan is-staġun ovvjament kont sorprendit ħafna għaliex għamilna ran tajba, ir-riżultati bdew jiġu favorina u f'daqqa waħda sibna ruħna dal-aħħar tgħidulna title contenders. Ovvjament mhux għax il-klabb tiegħi imma huwa b'mertu mhux għax huwa hija xi fluk. Ġifieri mhux qegħdin mal-ewwel tlieta
wara 5 logħbiet wara 10 logħbiet, imma qegħdin wara qegħdin f'nofs il-staġun hemmhekk. Jekk inżommu dan il-pass għalfejn le, ġifieri għandna owner illi qed jibbekkja l-klabb finanzjarjament, ġifieri sal-lum stess għadu kif ħafer loan ta' xi 72 miljun billi jagħmilhom bħala shares. U da wara li xarilu kien għadda xi 50 miljun oħra. Ġifieri il-backing tal-owner hemm, l-ambizzjoni qiegħda hemmhekk. Fil-bidu kont daqsxejn xettiku dwar l-owner ma niddejaqx ngħid anke meta tlajna Premier League għal fatt illi kienet qed tintwera fejn kun hemm it-tifel tal-owner jew inkella l-owner li jġibu signings illi jkunu iktar tal-isem milli jagħmlu milli jħallu impatt fuq il-ground. Kienet ikun hemm jisu daqsxejn tħil fejn isiru ċertu trasferimenti, però dan l-aħħar ovvjament qed narmaw anke l-backing staff, il-backroom staff, ġifieri ġibna s-CEO illi kienet mar-Roma. Real Hobbs. Fej daret fil-grupp. Ġibna ġab il-Ledu li kien mal-Arsenal li ġabu biex jaħdem fil-grupp tal-klabs kollha li għandu l-owner, Marinakis. Ġifieri qed nibnu ċertu statura illi ovvjament it-target huwa illi nkunu lura fl-Ewropa nkunu lura anke fiċ-Champions League. Mela, fadlilna madwar Bej dak il-kumment biex nipreċiża ftit sorry Antonella tħallek hekk. Rigward li dik kien għalija irrovinat l-istaġun ta' Roma Lina Sudoku, CEO, għax hi kienet il-main actress ta' tkeċċija ta' De Rossi. Erħilu li reġa ġeranieri minix id-dispjaċin imma kien hemm dawk il-lobby kien 15 punt. Kull ma ġibna tlieta minnhom taħt. Il-coach diġi, Juric. Kun naħseb fuq Roma ma ħanix nitkellmu fuq l-10 post. Imma aħjar ma niċċera. Fuq Roma issa nitkellmu fit-tielet parti tal-programm fadal 8 minuti biex nagħlqu din il-parti u tajjeb illi wkoll naraw naqra il-logħbiet li se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa, anzi f'nofs il-ġimgħa mill-Premier League. Għada fit-8:30 Brentford Manchester City, Chelsea Bournemouth u West Ham United Fulham. Fid-9 Nottingham Forest kontra Liverpool. L-4 fit-8:30 Everton Aston Villa, Leicester City Crystal Palace u Newcastle Wolves u fid-9 Arsenal Tottenham. Il-ħamis u mbagħad fit-8:30 ikollna il-logħba bejn Ipswich u Brighton fid-9 Manchester United kontra it-tim ta' Southampton. U għaldaqstant ħanibda bik. Test importanti ħafna l-ambizzjonijiet tagħkom għada. Iva, naħseb għada ħajkun punt importanti fl-istaġun tagħna. Ġar baħnilhom u ġew Anfield, naħseb logħba li baqgħet toqros lill-Arne Slot għaliex ilu minn dakinhar isemmina kważi f'kull konferenza li rajt. Ovvjament bħalissa għaddejn ħafna mind games. Fej qal li qegħdin hemmhekk mela sinjal li laħaqna. U dik forsi avolja naf il-plejers illum ma' professjonali ma' forsi titfa' ċertu idejat f'moħħ il-plejers li jgħidu isma' aħna din issa mal-kbar. Ma naħsibx li rridu nirrispettawhom kif konna minna l-iżbal meta rispettajna ħafna l-City. Ovvjament il-Liverpool trid tirrispettaha għaliex meritatament il-Liverpool huwa l-aqwa tim li jeb l-Ingilterra bħalissa matul l-istaġun. Biss però naħseb li anke bħala timing huwa tajjeb fejn dan l-aħħar isu l-Liverpool naqsu daqsxejn taqta' l-logħba li kellhom fl-FA Cup ma' Leicester. Però naħseb li huwa test importanti. Ma nafx ħajjiġri, ma nistax ngħid li jekk inħossniex ottimist li ħanerbħu jew inkella pessimist li ħanitilfu għaliex ħadkun logħba miġġielda ħafna. Naħseb li bħala supporters li ħankunu ġo City Ground għandna rwol importanti illi nagħmluh tassew fortizza dak il-ground. U naħseb li ħajkonna ċans li nġibu xi ħaġa. Ashley, Arsenal Tottenham derbi bejn żewġ timijiet rivali, żewġ timijiet imma li bħalissa ma tantx sejrin tajjeb. Kif qed tgħid inti naħseb huwa test importanti għat-tnejn jien anke żewġ managers. Min-naħa tal-Arsenal naħseb li hija l-aħjar okkażjoni li jista' jkollhom bħalissa
jekk iridu jibdew jiġbru ġieħhom bħala skwadra anke l-manager ta' wkoll ma' faxxa ta' supporters li qegħdin igergru ħafna. Ġifieri is-supporters tal-Arsenal però għandhom ħafna huma fost iktar supporters li jqirdu. Ġifieri hemm ammont ta' supporters tal-Arsenal li jaħsbu li ħajirbħu kollox kull sena. Ġifieri jagħmlu naqra expectations żejda. Jien naħseb illi l-fatt illi ħadd tkun qed tintlab l-Emirates il-logħba ittina spunt, ġifieri naħseb illi jekk hemm bżonn motivator tajjeb naħseb li dan huwa l-aħjar timing illi l-logħba hija motivator fiha nnifisha. Ġifieri s-supporters ikunu jriduha, il-manager għexa bħala plejer ukoll mal-Arsenal stess bħala captain. Ġifieri jaf jitfisser, jaf kemm taħraq bħala logħba. Il-plejers ukoll jafu x'animu hemm. Ġifieri għandek it-Tottenham ukoll, ġifieri minkejja li għaddew dawn mat-Tamworth dal-weekend ħadu kedda. Ġifieri vera ma niżlux bil-full team għall-ewwel 90 minuta ħanejd. Ġifieri u kellu setgħu tilfuha fid-90 minuta, ġifieri għax it-Tamworth hemm kienu, ġifieri laħbu l-logħba ta' ħajjithom daw. U naħseb jiena Postecoglou għandu ħafna rispett leh bħala manager. Però nemmen illi l-klabb kultant naħseb it-Tottenham kultant il-mentalità tagħhom m'hemmx kultant iħoss li m'hemmx dik il-winning mentality, m'hemmx dik il-winning attitude illi to win at all costs. Ishom hekk narhom pjuttost inkonsistenti, ġi daw tim li jirbaħ kapaċi jirbaħlek mal-Liverpool, kapaċi jirbaħlek mas-City. Kapaċi jwaqqalek il-punti ma l-ewwel tim mill-issib, ġifieri diffiċli toħdilhom kaptu. Mill-banda l-oħra għandi ċertu tama li l-Arsenal huma l-okkażjoni jekk għandhom jirbħu mhux se jirbħu b'ħafna, ġifieri naħseb ħadd tkun logħba li tkun viċin il-ħin kollu. Però għandi ċertu tama, iva nammetti li għandi tama li noħduha. Mela, grazzi hemmhekk Matthew u Ashley għal dan l-intervent tagħkom f'dan il-programm. Semmor għal waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex fit-tielet part tal-programm jidħol Joseph, jidħol Roberto Berrama fħal u għax għandu fuq ix jisfoga ma insomma. Immorru għal riklami u mbagħad nitkellmu fuq is-serje wara din il-waqfa. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun.
Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Merħba l t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien miegħi Kyle Parnis se jnaqdu ma' wkoll Joseph Magri u Roberto Da Brincat. Roberto tarajni fl-ewwel parti tal-programm, Joseph insellimlek. Nkellimlek Antonello, salam kulħadd. Mela, issa għal din il-25 minuta li ġejjin ser nitkellmu fuq is-Serje A. Il-prima ġeġim importanti ħafna, imma qabel xejn nixtieq li nagħtina ħarsa lejn ir-riżultati illi kellna fit-tmiem il-ġimgħa. Bologna 2 Roma 2, Empoli 1 Lecce 3 bl-għajnuna wkoll tal-grafika, Genova 1 Parma 2, Lazio 1 Como 1, Milan 1 Cagliari 1, Monza 1 Fiorentina 2, Napoli 2 Verona 2, Torino 1 Juventus 1, Udinese 2 Atalanta 2, Venezia 2 Inter 1, ovvjament Monza Fiorentina qed tintlaq bħalissa tinsab fil-bit tal-bistrieħ, aġġornamenti kontinju wkoll se jitilgħu matul dan il-programm jekk ikollna xi bidla fl-iskor. Wara l-20 ġurnata għalkemm għandna miljun asterisk il-klassifika qiegħda taqra hekk. Napoli 47, Inter 43 żewġ logħbiet inqas, Atalanta 41, Lazio 36, l-Atalanta għandha logħba inqas ukoll, Juventus 33 logħba inqas, Fiorentina 32 żewġ logħbiet inqas, Bologna żewġ logħbiet inqas 29, Milan 28 logħba inqas, hemmhekk hemm asterisk żejjed, Udinese 26, Roma 24, Genova 23, Torino 22, Lecce u Empoli 20, Como logħba inqas 19, Parma l-istess ammont ta' punti, Cagliari 18, Venezia 14, Monza 10 logħba inqas, ovvjament din il-klassifika qiegħda qabel il-bidu tal-logħba Monza Fiorentina, volli attwalment il-Monza għandhom 13 jekk jibqu din il-logħba. Mela, nibdew nħu round ġenerali fuq il-logħbiet illi kellna matul il-ġimgħa. Forsi minuta kull wieħed biex tgħidu tagħkom fuq il-logħba tal-tim rispettiv tagħkom. Joseph se nibda bik. Din id-darba kon se jsaw is-sigaru ma ħarġux. Li ħata jdielu, konni la prasi li ħata ħroġ ta' sigarru jakel. Efemni, is-sigarru joħorġu meta jirbaħ tazza, eżempju. Dik vera wkoll. Mhux meta jirbaħ kull logħba, għal ħares meta jirbaħ kull logħba. Però isma' ovvjament id-drom ma kienx mistenni. Għal interrompijek, għax il-ġimgħa l-oħra ma kontx hawn u għad ħafna affarijiet li kieku kont fil-programm kont niklok, mhux naqbeż fuqek. Jekk kont se jsaw coach kbir. Bżax, imma jekk kont se jsaw coach kbir, għax rabaħ tazza u għad ipejjeb is-sigarru fid-dressing room, ma jiena wkoll coach kbir għax jiena wkoll kapaċi nirbaħ tazza kontra ġi xtimijiet oħra. Imma minuta, imma Roberto minuta waħda tinna ċans. ċintik ċans. Tiġa wara. Ma tinna ċans, ċans Roberto dan. Sajt kalla fuq Milan Cagliari, bada ribattiħ Roberto. Le, bażikament ismani, ovvjament mhux ħanejt li ħepi bir-riżultat għax laqqas xejn fil-verità, però il-verità hija illi ovvjament naħseb bħala position konna ħafna ħjar mit-tim ta' Cagliari. Kenna fejn niftħu l-iskor diversa qabel anke wara li rġa' Bodro,
Tantu hekk jekk naraw kollox il-Cagliari bażikament tellgħu ġiex attakki wieħed laqa' tajjeb Manjan u li jħorġih il-gowl. Jiġifieri, u l-gowl żball ta' Manjan imma dik il-ħila. Jiġifieri il-problema naħseb fil-Milan tidher ċara li hemm bżonn attakkant. Issa biex inwieġeb għal dak li qal Roberto Conceição ma rebax ma timit iżda rebaħ il-Juventus u mbagħad rebaħ l-Inter wara finqas minn ġimgħa. Jiġifieri ma tistax tgħid illi mhuwiex li ma ttieħx il-mertu li rebaħ it-tazza. Jiġifieri. Tara kbir bieħ, u għednek il-ġimma l-għorajn u koll. Le, mhux qed ngħidlek li ħajrbaħ kollox, imma Karl anka il-mod kif jilagħbu l-Milan dier naħad differenza ma' Fonseca għas kienu kważi ma jkunux idu jilagħbu. Mejju nitkellmu mod ieħor, wait and see. Jenna tinaqra ċans qabel ma nagħmel il-ġudizzi tiegħek. Mela, Karl, Bologna Roma, salvajtu punt fl-aħħar. Iva, hemm il-formula Ranieri mid-dera qed taħdem, issa dan tiġaġab riżultati fejn għandi għalfejn kun kuntent bieħ plus li di it-tielet spell tiegħu ma' klabb ukoll minix nara kbir bieħ. Tidher s'issa qed taħdem għax il-mentalità inbidlet. L-ikbar żball sar meta tneħħa De Rossi. Dik għalija l-ispell ta' Juric kienet xi ħaġa kifet fl-intervent ta' qabel meta semmit Lina Sudoku li minnaw minn istanselmila serraħ rasek. All right? Għamlet żball kbir, neħħiet il-De Rossi, sfortunatament il-Roma batew biex jitelqet lem, issa tgħid xejn, ir-Roma rmedjaw ma għalija staġun mormi. Bistax nixtieq dal-istaġun ħaġa. Għalkemm Mormi le, ħajkonna ħajkonna kalendarju jibes li qed nara. Onestament nixtieq li Ranieri jidħol fl-istorja ta' Roma billi jirbaħ il-Koppa Talja li tfisser l-10 stilla għaw l-istilla tal-fidda xinkunu rbaħna 10. Dik ħaġa nixtieq li bħalmu ma mnaqqax isem Totti f'Ruma u anka kważi isem De Rossi, nixtieq li anka Ranieri jiġi minħabba l-fatt għax ta' minn da Ranieri fit-tieni spell il-lik tilfu bċikka. Ġifieri biss Roma Bologna tlabni l-opinjoni, skużani d-devjajt ftit imma punt li xtaqt nagħmel. Loba ta' dro u droġi u li ħadd pjaċiri minħabba l-fatt li il-Bologna vera naqsu mill-qawwa tagħhom xorta jibqgħu Bologna għandhom coach mhux ħażin, għandhom lob ukoll ġifieri mhux lob ikraħ. Ir-Roma x'ġaranna lajna l-gow ta' dro f'kontrattak u mbagħad reġgħu ġew l-azzjonijiet kif ġew. Biss id-determinazzjoni u diri toġobni jiena f'Ranieri il-mentalità li ġab mill-Ingilterra. Mentalità li din dejjem swiet bħal fakkar xi ħaġa li sħabna tal-United jieħdu pjaċir biżgu il-final ta' Champions League niftakarni kontadni daqsxejn ta' żagħżugħ nara li l-United jerbħu il-final ta' Champions League minn wieħed xejn għal nejn wieħed meta fid-90 minuta oltre. Il-Iva. U dak il-bieraħ li ħab pjaċir nara fir-Roma, il-mentalità li inti tieqaf tiġġieled u tieqaf temmen fik innifsek ma t-tisfira finali. Jiena fuq Venezia Inter li nista' ngħid huwa li l-Inter ġew 3 punti bżonn imma naħseb li x-xorti daħket il-naftit ukoll kellhom dik il-lasta tal-Venezia, Sommer ġabballun ukoll fl-aħħar. Ma kollox ma kollox, l-importanti hija r-rebħa. Issa, Roberto, Antonello, u li l-ballun ħabat ma' jdejn Zelenski fil-kaxxa xi tgħid li fuq għadik? Ħadd mara. Ġifieri biex inkunu għedda kollox. Biss, Roberto, għax naf kemm li qed tiġma fl-istokku u anke ċerti għandna bejnietna nibdew minn Torino Juve. L-ewwel iwieġeb il-ġihad. Inti ċans tibda tiżviluppa bil-mod. Nibdew minn Torino Juve l-ewwel. Torino Juve, jiena frażi waħda ħanajdlek, motta out, full stop. M'hemmx kantunieri, m'hemm xejn, dab kull rispett. Bdejna Jannar, kompla juri kemm hu coach ignorant, kompla juri kemm hu mażetta, right?
U iġri kellna bżonna dan għala dandima tal-qaddisin, forsi dak l-imbira ġuntu li jtajru minn hemm. Rajt, għax jien kull rispett. Qed jibqa' jilab sistema li mhix trendi. U jibqa' jinsisti, għandu rasu jibsa aktar minn miż-żon qolli hemm witlajn. Rajt, u għandu bżonn beżbiża tajba forsi jaqbdu jippakjaw li jitlaq lem, ċaw u baj. Daqshekk, full stop. M'hemmx kantunieri, jiena kelli aspettattivi kbar tiegħu, id-diżappuntani fl-opinjoni tiegħi huwa falliment totali u din l-iskuża tal-injuries number one tal-injuries. Saret analiżi għal fejn isiru dawn l-injuries kollha? Ma naħsibx li saret. Tafx dan il-katin li għandu l-injuries kollha? Apparti minn hekk. Ukoll sptar sieħ bħalissa. Apparti minn hekk, imma qed issir analiżi għal fejn ikun hemm dawn l-injuries. Għax jew qed ikun hemm overloading fi training, xi ħaġa ikun hemm bil-fors jew il-pitch ħażin. Jiena nista' ngħidlek l-ammont eżaġerat tal-lob li qed jintlagħbu. Iva, ma kieku kull tim. Mhux kulħadd qed jilagħbu tal-ammont tal-lob. Pereżempju. In-Napli le, però ismani, però bħal timi toħra eżempju issa hemm il-League, hemm iċ-Champions League imbagħad il-Koppa Talja, ġifieri hemm ħafna lob ġo xulxin u ġifieri. U Napli li kbiss għandhom xanklu l-Koppa Taljan għala? Eżatti. Le, right, granted, però apparti ġifieri tal-injuries, għax kellu l-alibi, għax kellu l-players imweġġajn, ma kellux qatt l-iskwadra bla bla bla. Però is-sistema mhix trendi b'kull rispett leha jibqa' jilgħab il-Cop Miners avvanzat meta da laqqas ball control mhu kapaċi jagħmel, jien ma nafx dal-players ġeralu jew ġieħuh it-tewmi jew klonjat ma nafx. X'ġara? Għax taraħ kif jilab mal-Juventus, għal kif kien jilab mal-Atalanta. Ma nafx, jew ma nafx. Ma rix ngħid ċerezija, xkar jew pjaċiri kubija. Ma ħjar nikdem is-sieni. Right. Issa. Punt ieħor, mela, ħansemmilek affarijiet oħra, mela. Kellek weha, kien għaddej minn forma tajba, x'għamel, ra kif qardu poġġieħ bil-qiegħda u jidaħlu l-aħħar 5 minuti. Ora qed jilgħab il-Mangula, qed jilgħab tajjeb imma ġieħ il-bambin ta' tieħ nofsija l-wejja għall-inqas. Xejn. All right. Ma issa daħħal David Luiz. Issa da jerġa' jgħidlu ejja bdeq ħdejja, għamilli kumpanija. Għodu nitkellmu l-Brażiljan. Jiena u int. Ta' u jilgħab il-Locatelli. Roberto. Madonna santa. Ma nistax nifhem. Mela plejer ħallasna 60 miljun għalih. Biex mbagħad tilab il-Locatelli ġieħ il-bambin ta'. Nkun ċar miegħek. Taħseb li żiemel ta' Trojja da ġifieri. Ostja, Kal, rajk li moħħi, għalhem kon ġejjin. Jiena ħanajdlek. Jekk insabu żmiel ta' Trojja, kieku kien żmiel ta' Trojja kien rispondi jiena. Lippi. Bejbek tal-ġara fid-99. Imma ma nemix minuta. Biss, għax di, kont taħseb fija fil-weekend u hemm kombinazzjoni storika. Dan huwa it-tieni coach li ġi minn mal-Bologna. Mela, Majfredi. Eżatt. U eżatt l-istorja ta' Majfredi kienet għax Majfredi fil-minuta. Majfredi fil-design ġemina, mela, Juventus għadu l-Koppa Italja fit-design. Għadu koċ minnant il-Bologna wara li dan il-Bologna wassalhom fl-Ewropa wara ħafna żmien. Marma l-Juventus bħajb kbira, beda l-kampjonat 91 tajjeb u spiċċa ħasi kwalifika l-Ewropa. U ħaġi raġeb, u kellu 43 sena, l-istess seta, illi għandu tjafu lotta għadġilani kollox l-istess. Il-Juventus għandu l-Koppa Italja u nejju. Imma żomm. Motta jiġi minn mal-Polonja wara li wassalhom Champions League, rajb kbira u. Żomm, qed tinsa ħaġa imma. Għall-inqas taħt Majfredi, konna naraw logħba futbol, konna naraw tim jattakka, konna naraw tim jiskurja, il-famużi Inter ta' Trapattoni, konna bellajnhom erba' ġol delle Alpi, l-Roma ta' Sieħ Bikal, tajnjom 5 u tidwira, għal dajjer kien skurja autogo bir-ras klassiku. Skillaċi kien infetaħ għallejħ fil-luf dik il-loba. Ma da. Fil-Super Cup, ħanajdlek. Qed issemmi l-Majfredi. Dil-ġemma nsertajt rajt
biċċiet. Juventus Barcellona, semifinal ta' tazzi. Tara l-kummenti li kitbu n-nies li raw il-video jgħidlek għall-inqas f'din logħba tara futbol mhux kif qed jilagħbu bħalissa jaqasmu min-naħa l-oħra kif jaslu f'elkax jaqasmu lura l-ballum. Right. Jien ħanejdlek. Stessa skuża kontu tiġibu b'Allegri. Le, ma żomm waħda. Le. Jiena kont wieħed u proud ngħidha li rrid Allegri jitlaq. Għalfej. Għax Allegri coach negattiv. Right. Ġibna l-da li fl-opinjoni tiegħi kien żball anka qabel ġibnieh għalfej. Għax da kien coach. One season wonder. Right. Sissa qed juri. Anka ħanajdlek Antonello. L-ewwel kellek żewġ coaches hawnhekk fuq il-panel miegħi. Coach tajjeb jiddistingwi ruħu minn coach ħażin. Taf kif? Kemm ikun kapaċi waqt logħba jagħmel bidliet u jbiddel il-logħba. Tiago Motta mhux kapaċi jagħmilhom dawn l-affarijiet 4-2-3-1 jibda u 4-2-3-1 jispiċċa qatt ma biddel il-formation qatt. Mela lija dal-coach laqqas għandu plan B. Aħseb wara kemm għandu plan C. Right, kif tista' inti tippretendi tikkoċi dak il-livell ġieħ il-bambin ta'? Imma Roberto, mela jiena ħanejt ħaġa, jiena nħobb dokumenti tal-players. U Milux kienet jitkellem l-ex Franċiż ta' Manchester United Eric Cantona. U qal li fid-dinja tista' tibdel kollox barra t-tim tal-futbol. Però dik irħila. Issa ejja ngħidu issa għandkom Atalanta u Milan ġejjin, ġiex lobbiet li naħseb għandhom ikunu fundamentali. Issa ejja ngħidu. X'inhu? Jalla nitilfuhom. Jiena ma nirraġunax hekk. Issa jekk eżempju titilfu u Motta jitlaq, kieku inti flok ġuntoli għal min tmur coach. Għax ta' mhux belli tgħid Għal Tudor. Min? Għal Tudor. Tudor li kellhom il-Lazio? Ejja. Imma tini ċans imma x'garanzija għandek illi ħajkun it-turning point. Ħanajdlek għalfejn mur għal Tudor. One Juventin. One. Two, karattru li għal ma doffi jeżis id-dressing room. Mhux bħal da qisu naġa. Alright? U three, ikkoċja f'livelli differenti. Alright? Bħalissa l-Juventus għandhom coach simili ta' Conte. Karatterjalment, Conte ma sax iġġibu, ovvjament. Mela l-għażla li hemm, l-option li hemm low cost, ovvjament tkun low cost, huwa Tudor. Right? Player ex Juventus, karattru kulħadd jaf kemm huwa temperament ta' biżluċċinga u motivatur, u dak li għandu bżonn bħalissa. Mela jiġi wieħed jgħidlek attakkajna ta' ħloqna ċansijiet id-darba ma konniex kapaċi niskurjaw, mela x'qed tagħmel fost il-ġimgħa ħin. Qed Mentalità tajba l-Juventus dik, sorry. X'inhi? Mhux mentalità ta' Juventus. Jekk nirraġunaw hekk. Le, issa ħanajdlek oħra. Right. Kull rispett l-ewwel li semmejn, jiena niċċajta ma' Joseph bejt fuq konsensaw, però coach ma jistax jiġġudikah fuq żewġ logħbiet. Ġieħ il-bambin. Right. Rebaħ tazza, proset, però naraw ukoll l-andament ta' kif rebaħ tazza. Kieku ma sarx il-penalti ta' Locatelli, kieku llum mhux probabbli qed tgħid tiġabeda tajjeb da, ġie eliminat fis-semifinal ta' Super Cup. Alright, Locatelli biddel kollox. Autogol ta' Gatti. Alright. U mal-Inter ġiet kif ġiet il-logħba. Alright. Jiġifieri issa. Ma fit-tieni ħafħadnihom imbagħad u ġifieri kellu l-mertu jaf. Ħanajdlek. Kien jaf kif biddel u għamel. Id-differenza bejn Motta u Konsejsaw hija li Konsejsaw kapaċi jagħmel bidliet u jbiddel l-andament tal-logħba kif ġara. Għax anke magħna fit-tieni ħafrixtu aħjar. Alright. Dik turi li huwa coach li għandu ċertu ħsieb tattiku li Motta m'għandux sfortunatament. Right. Però ngħidlek di. Right. Ma tistax jien da l-iżball li għamlu anka pereżempju tal-United jixtrulek players għax ikollhom season wieħed tajjeb, Hojlund, Zirske, daw kollha xtrawhom għalfejn għax kellhom season wieħed tajjeb. Season wonder. U l-istess ħaġa ġara fid-Diego Motta. Right. Jien b'kull rispett jekk hu coach serju jippakja u jitlaq. Jgħid jien fallejt, kelli ċans u fallejt, full stop. U ħanajdlek, nippreferi l-My Freddy minn Diego Motta da. Ġaqas taħt My Freddy, konna naraw futbol, konna naraw tim jattakka,
konna naraw skemi, taħda ma tara xejn. Taħda titlob ir-Rosario li jew kon se jsaw. Jew Yildiz jivvintaw xi ħaġa. Dik hija l-iskema tal-Juventus. M'hemmx tara, u mbagħad ovvjament balla pressure fuq Vlahovic għax ifalli ċ-ċansijiet u għax m'għandux ball control, mhux bil-fors dal-proxmu miskin waħdu, tulu, waħdu. Pero Roberto, immismani, qegħdin ninsew, qed tinsa forsi fatt importanti. Illi ma tix tinsa li huwa l-unika coach li għadu bla telfa fil-Lig-Taljan. U x'għandu x'jaqsam. 12 draw għandek 6,000, Joseph. 12 draw għandek 6,000. Alright. X'ħan jieħdu billi nibqgħu unbeaten? Jekk il-Juventus mhux ħajħlu fiċ-Champions League, kollas finanzjarju ħajkollu l-klab tiġa iktar milli għandu. Alright, issa ħadna l-da ma nafx minnu jien. Dal-fullback għaw Portugiż. Rajt filmati tiegħu lab kontra l-Furjana melux. Ġo Centenary Stadium. Alright, mela għandna bżonn center back, ma ġibniex center back, ġibna fullback. Għax ħanneħu l-Danilo. Ta' Danilo mhux farsa oħra. Nifhem jinek naqbel għax jien onestament vera fi żmien, però qalbu dejjem tagħha fil-ground jiena Mel-inti il-captain tal-klabb tistmaħ b'dak il-mod ġieħ il-bambin ta' veru ħajspiċċalu l-kuntratt da. Għaduh in-Napli lestu. Manna ħajmur magħhom wara nilabu kontrihom aħna. Għax sari? Ħajmur magħhom wara li nilabu kontrihom aħna. Nifhem jiena ma kienx iddejjaqni kieku ġemal Milan ġifieri ta' ħankun onest jiena plejer li jogħġobni ħanejt il-verità. Mela, Roberto, ħajt-interventijak ħammur għalla jitim li jmiss, għax għanna zawġu jitim soħħax nittakiljaw. Le, il-punt kollu huwa anka l-identità tal-Juventus spiċċat. Plejer ma titrattax b'dak il-mod li dak servizz huwa l-captain tal-klabb ġiħalla. Ara anka dil-ħaġa jitfa' l-Cop Miners captain. Tila fid-dressing room, awtomatika. Laqqas captain m'għandhom il-Juventus, figura ta' captain fid-dressing room. Ismani, Roberto, fid-dressing room. ħanejklek, jiena fl-aħħar wara għalkemm nisa tard wisq, id-diriġenza tal-Milan għamet u tajret il-Fonseca għalkemm tard ħafna, ġifieri, għalija tard ħafna x'jiena li missom ilhom li tajruh. Jiena ma nafx, onestament ma nafx x'għadizhom bil-ġuntu li l-bella kompanija milli naħħu l-Motta ġifieri, issa jew forsi ma jifilħu xi ħalsu jew ma nafx. U mhux ħanejdlek Motta m'għandux kuntratt kbir. Il-punt huwa ta' prinċipju għax jekk ġuntu li jneħħi l-Motta jammetti li għamel għażla falsa u jaqgħad ċajt. Dik hija raġuni għalfejn ma Kif għamel Ibrahimovic Fonseca. Mela, għaliex il-ħinet jafas u għatfad li naqra żewġ argumenti ftit importanti x'nittakiljaw. Mela, f'nofs il-ġimgħa se jkollna 3 logħbiet il-kumrati mit-16 il-ġurnata li huma Como Milan, Atalanta Juventus għada u Inter Polonia illi ser titlab nar l-erba li ġejjin u mbagħad f'nofs il-ġimgħa għandna Roma Ġenova li fil-ħija u mbagħad is-Sibt. Ġurnata importanti ħafna, Bologna Monza, Juventus Milan u Atalanta Napoli. Il-ħadd mbagħad jibda jiftħu l-programm Fiorentina Torino, Cagliari Lecce, Parma, Venezia, Verona Lazio u mbagħad Inter jirritornaw għal-ħin. Antonello. Tagħhom tad-9 il-ħadd kontra Empoli u ngħaddu Como Udinese it-tnejn. Mela, il-round mingħand kulħadd ġimgħa importantissima fejn tidħol is-Serje A. Roberto, Atalanta Juve Milan. Mela, kemm qabel nikkummenta kemm nagħti update il-Monza tnejb xejn minn fuq mal-Fiorentina. Għaw ta' Daniel Maldini fil-fatt kont sentellaħħa. All right, tajjeb. Arġi taqsim mistoqsija u paċenzja? Atalanta Juventus Milan, ġeġma importanti għalikom, jew koll, mhux għall-Atalanta. Kifet l-ewwel u jall għada ma naħsibx li niġbru xejn, ġifieri meta ikun veru jinżlu l-qaddisin kollha magħna fil-ground biex nieħdu punt. Mal-Milan, peress li ħanilagħbuhom u forsi nirkupraw xi plejer, forsi jkun hemm xi ma niksbu xi ħaġa, però naħseb din il-ġimgħa ħad tkun ġimgħa determinanti għal-futur ta' dal-istaġun tal-Juventus. Ġifieri jekk daw iż-żewġ logħbiet mhux ħanerbħu, ma nafx xi kwad jistenna Ġuntoli biex jgħidlu isma'. Thank you very much, però tista' tparpallem għax
iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed innaqsu ċ-ċans li niġibu punti u iktar innaqsu ċ-ċans li ovvjament nispiċċaw mal-ewwel erba'. Issa anke bit-telfa llum tal-Fiorentina pereżempju, jiena bekk iktar ninħaraq għalfejn. Għax dal-istaġun m'hemmx dak it-tim li qed jiddomina l-kampjonat, kulħadd qed jfalli l-punti, jiġifieri kellek il-Lazio għaddej minn mument tajjeb, daqqa waħda nwaqfu. Fiorentina l-istess, jisu mindu naqasilhom Bove, spiċċa kollox għalihom, bdew ifallu l-punti. Rajt, Atalanta batew ħafna mal-Udinese, pereżempju. Ġifieri kieku jkun hemm tim konsistenti, seta' jiċċellinġi għalik. U dis-sena bejn Napoli u Inter m'hemmx tara, dik ġejja l-ġdida u 99% jieħdu in-Napoli għax m'għandhom stazzi Ewropej. Allura Conte jista' jipprepara tim aħjar għalkemm naħseb di l-aħħar xnija ta' Kvaratskhelia ħa toħloq rebus fid-dressing room għax anke l-kummenti tiegħu diġà beda inigges bil-pulit. Jiġifieri ma nafx kemm in-Napoli ħajkollhom armonija fid-dressing room. Però fuq l-Juventus ħalli ma nħux ħafna ħin. Jien ovvjament diżappuntat ħafna, diżappuntat għax saret kampanja akwisti li kienet ta' ċertu livell, għalkemm ovvjament naħseb kien hemm nuqqas li ma nxtarax striker ieħor, għalkemm issa forsi jiġi kollhom Muani u naraw x'effett ħajħalli, però naħseb il-problema hija problema tattika u ovvjament nittama li llum qabel għada il-Juventus ibidlu l-coach u jbidlu l-andament tal-istaġun. Roma Genova nhar il-ġimgħa. Genova li jidher li taħt Vieira qabdu ir-ritmu ma iktar mill fuq Roma Genova. Kont tgħid fuq iż-żewġ klobijiet li għandhom l-Atalanta illi għajrun kontra Juventus, imma s-sibt hemm Atalanta Napoli wkoll. Atalanta Napoli li ħankunu qed niddiskutu fi żjed dettall fil-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Ġiex lobiet li jafu jkunu katalisti għall-andament tal-kampjonat tal-Atalanta. Għax hekk l-Atalanta jerbħu mal-Juve li mhux nara daqshekk remota. Imma mbagħad jerbħu mal-Napli idoq għal-anbel kbira. U jiena tiftakar fil-bidu tal-kampjonat x'kont qedlek li l-Atalanta narhom jisfidaw. L-Atalanta qegħdin jisfidaw fil-ferma tiegħi. Ġifieri imma Mismani, għalkemm l-artefiċi għalija huma in-Napli u intom, għax inti għandhom hekk jirkupraw jerbħu. M'hemmx għalfejn ngħidlek, iċ-ċafetta tal-penthouse terġa' tiġi f'idejkom. u b'ras li għandhom ismani rridu nsemmu oħra jekk l-Inter jerbħu żewġ lobiet li għandhom naqsin li waħda minnhom hija l-erba' u jerbħu l-oħra awtomatikament ħajġu l-ewwel. Ġifieri jiena lija sinċerament għalkemm mhumiex l-Inter tas-sena l-oħra xorta nemmen li huma għadhom il-favoriti tal-kampjonat. Issa jekk toħroġ forsi logħba ħażina mal-Bologna jew waħda mal-Fiorentina nibda nxengen naqa' rasi, imma mal-Bologna ħan intessek kuna tila b'San Siro, Voldrina nemmen illi sew din il-logħba, sew il-logħba mal-Empoli u sew il-logħba li se jilagħbu kontra Lecce għandhom jintrabu. Jiena naħseb illi l-akbar eżami ta' Inter bħalissa ser ikun nhar it-tnejn ta' frar id-derbi. Imma għatfadal għad-derbi. Joseph Magri fil-qosor Milan, Como u Juventus. Fimni mal-Como onestament għada nittama li nerġgħu nirkupraw 3 punti, però nittama x'ovvjament daw it-timiet iżgħar qed jagħtu tim il kulħadd ma nistgħux ninsew illi Como żammew dwar il-Lazio, ġifieri ma tista' tarmi l-ħadd. Lazio mhux tim kbir da. Ma smani kar xorta għadhom top 4 u ġifieri U Lazio Ġitkom tajba ġus li weġġelhom l-aħjar plejer il-Como. li huwa Niko Pazzu. Niko Pazz. Niko Pazzi, ġifieri smani dik ħanejlek Roberto jiena nirraġuna ħaġa inti kont coach, tu ġifieri forsi jista' jkun taqbel jista' jkun le. L-inġelis forsi vera jaffettwaw, forsi ma jkunx hemm plejer livell daqsa li ħar eżempju ħankellem fuq il-Milan. Pulisic huwa livell ħafna ola minn Ċukwueze, ġifieri meta ma jkunx qed jilgħab Pulisic il-Milan ħajħossuh. Però jiena nemmen fil-ground dejjem 11 kontra 11 tkun, ġifieri jiena li ma tistax toqgħod tgħid ħanerbaħ għax weġġa dak jew ħanitlef għax weġġa ieħor, jiena li 11 kontra 11 tibda l-logħba. Ifhimni fil-każ ta' Juventus kif qal Roberto
jidher li naħseb il-ġestimiet minn Juventus qegħdin fl-istess silma għalkemm jista' jkun li forsi kif qal Roberto Conseisa u iktar forsi Makaku iktar wise minn Motta, imma at the end of the day logħba kbir oħra hu. Ġifieri fuq Common hemmen li kapaċi nġibu 3 punti fuq Juventus mhux ħanikkummenta. Mela, qabel ma nagħlaq, verament 30 sekond xiex uħra minn kulħadd fuq aħbar illa ħarġet il-ftit tas-sija tilu. Mela, intażel il-coach tat-tim nazzjonali Malti. Emilio De Feo, coach illi jiena letteralment kelli nidħol niċċekkja fuq transfer market minnu huwa coach illi dan apparentement kien fit-technical staff ta' Mihajlovic. Kien l-assistent coach tal-Bologna ma' Mihajlovic. Eżatt, kienu kol ma' Mihajlovic ma' Sampdoria, ma' Serbia, ma' Milan, ma' Torino, volli da pratikament kien il-second in command ta' Mihajlovic. Jena, emmnuni, voldiri, segwaċi tagħna, kollegi tal-panel, ħajkolli l-reazzjoni tija, ma nafx. Voldiri, possibli wasalna biex possibli dan il-coach jaf kapaċi ma nafx. Ħanħu round minantkom nżommu fil-qosor vera wasalna fl-aħħar fuq din l-għażla. Ippermettu li ngħid bid-dovu rispett lejn kulħadd stramba. Kulħadd raq it-temu issa jixtri bih. Eh? Kulħadd dara jixtri minn fuq it-temu. Ħanejlek Antonello, jiena lija mhux ħanoqgħod ngħid jekk hux tajb jew ħażin, għax ovvjament għadek kmieni biex wieħed tiġġudikah, però jiena naħseb irbaħna il-Moldova wieħed b'xejn. Meta wara li tkaċċa Markolini. U ġejna wkoll dro xejn b'xejn Ma' Lussemburgu? Le, ma' l-Andorra, ma' l-Andorra ma kien tistarbija xejn. Eżatt, ġifieri hemmhekk kellna fejn mal-Moldova rajna Malta żgur tilab aħjar milli kif ġim Markolini. Ġifieri jiena naħseb jiena kieku kont nagħti ċans il-coach li kien li mexxa l-Malta mal-Moldova. Issa dan ovvjament il-coach fis-serqa forsi jista' jkun li huwa esperjenzatna iktar, imma at the end of the day x'in jiġi jassi n-not it-tara fejn kapaċi jwassalu. Roberto. Jiena xorta nibqa' ngħid illi t-tneħħija ta' Davis Manja kienet naħseb maġla wisq. Eżatt. Ħanisma tiegħek Roberto. Jiena naħseb għażlar minn ta' Markolini ma stax issir. Għax dan kax interessi tiegħu 3 xhur hemm, 6 xhur hemm, 4 xhur hemm. Senfet Kozanovic. Però fil-bandallu naħseb daw it-tip ta' żliet jibgħatu messaġġ wieħed. Sfiduċja fil-coaches Maltin. Eżatt, proset. Illi jien, dodmi kemm il-darba, nemmen li hemm folk Malti illi wasal is-żmien li jutmu tat-tim nazzjonali. Jiena ħansemmihulek li huwa Pawlu Zammit. Forsi vera, semmejtu Joseph. Forsi vera illi f'nofs il-staġun. Naqra diffiċli biex jiġi released, imma jiena għalija wasal iż-żmien ta' Pawlu Zammit bħala coach tat-tim nazzjonali Malti. Roberto, Jiena ħanajdlek, jiena ma nsemmix il-Pawlu Zammit, ħanajdlek għalfej. Għax għamel żmien Pawlu Zammit kien wieħed mill-ftit li kellu l-UEFA Pro u li kien eligibbli li jikkoċja nazzjonali. Illum qed ikollok il-UEFA Pro biex tikkoċja fil-Premier. Allura l-suppost plus l-investiment li sar mit-technical staff fil-coaches Maltin. Ġifieri hemm coaches Maltin oħra li kapaċi wkoll għalfejn mhux qed intuhom ċans. Qed immorru għal nies unknown, right? Biex daw jikkoċjaw it-tim nazzjonali, biex ngħidu għandna coach barrani, biex iġib mentalità barranija, mela allura l-investiment li jsir fil-coaches Malti mhux qed iħalli l-frott. Qiegħed kollu dawn id-drejn jew qegħdin narmuh aħna. Jiena forsi intom tafu ħansaqsi domanda oħra ma nistax nifhem għalfejn il-coaches kollha bil-forsi jridu jkunu Taljani. Dik oħra. Issa forsi vera forsi hemm rabta bejn Malta u l-Italja, imma kif qal tajjeb Roberto coaches Maltin kapaċi hemm ġifieri.
Dawn huma domandi li forsi Jiena naħseb li l-coach Taljan huwa l-iktar wieħed li adatta għal livell tal-futbol Malti, anke peress li ħafna coaches Maltin imorru jagħmlu l-kors Coverciano. U forsi anke jkun hemm xi għajnuna minn naħa tal-Federazzjoni Taljana, ma nafx hija ġast ipotezi. Però jiena kieku ikonna hekk esponent tal-MFA dik il-mistoqsija nistaqsi. Għalfejn m'hemmx fiduċja fil-coaches Maltin. Full stop. Rajna Rejzaż u Farrugia. ħaġa li jiena forsi nġibu xi ħaġa. Għandna Rejzaż u Farrugia bħal coach of the month is-Saudi Arabia. Veru l-futbol tan-nisa ma bħal coach of the month. Ġifieri U Gilbert Ġus tarmiħ. Mela. Nistan għaddi kummenton. Fil-qosor x'veru sa nux tispiċċaw. U għajja sekretarjat soppar dil-lejla, tini ċans ħanejdu. Issa mur il-namra wara, mela, ċajta parti. Ara, jien l-ikbar wafsa ta' qalb. Sewa, jedi. Plejer joġobni ħafna, plejer nixtiequ kieku mat-tim tal-ħibs. Illum rajt fl-aħbarijiet li hemm ċans li Marcelina jilab bil-flok ta' tim nazzjonali Malti. Ferħan Iva, sa ċertu punt. Biss ħaġa li qed tweġġani jiena bħala ġenitur li qed ngħaddi ħafna ħin, li qed nonfoq ħafna flus fuliedi biex jitalmu l-futbol, all right? I li sfortunatament with this attitude qed naraw li aħna l-ġenituri qed nagħmlu dawn l-isforzi kollha jaf ma jiswina xejn u għalfejn ħalejt. Għax nemmen li daw la players Maltin ma jridu jagħtu l-opportunità u kif ukoll il-coaches. Please nistgħu ngħidulna fejn sejrin? U nixtieq risposta jien. Onestament, tarawni intom fejn sejjer training bit-tifel, fejn sejjer turnament bit-tifel. Dawn kollha ħin u flus. Naħseb jixtaqilna aħna l-ġenituri Maltin aktar rispett. U jew anke bir-rispett kollu tara l-kampjonat Malti. Jistgħu jagħmlu 200 miljun format. Jekk il-Malti di common sense ta' ma tixkun Prim Ministru biex tagħmel daw l-affarijiet, trid in-nies il-ground. Easy. Tlet barranin. U tgħid li għalfejn tlet barranin. Minħabba l-fatt. Iġġib. Jien niftakar, jiena li l-isbaħ kampjonatijiet Maltin li niftakar, mhux biss li rebħu l-ħibs, erħilhom tal-ħibs. Anzi ħansemmilek tim li hu pjuttost rivali tagħna tal-ħibs u għall-Belt. Imma l-Belt tas-Sittazzi kien iġennu dak kien futbol. Niki Saliba, La Verla, il-Brimba. Erlum bir-rispett kollu biex niġġewħu nġibu barranin tat-titotla. Barranin tat-titotla tara ta'. Ftitu ma dawk il-barranin tajbin li konna l-lustja ħamed differenza. George Lawrence, fejn ġejna rajnijom. Dokertin Zakka, fejn ġejna rajnijom. U jaħliena għalhekk jgħid fuq dal-programm u nixtieq li dal-programm kemmu possibbli jaraw nies biex iwasslu messaġġ irridu l-futbol lura Malti. Dik l-appell tiegħi, dik li nixtieq għax bir-rispett kollu. Kemm ġibna coaches barranin u kemm għamilna. Sorry Antonello, ma fuq dawwa xi ħaġa vera l-qalbi. Ma inti qed tgħidilna intom il-Malti mhux kapaċi, żarmaw. U mbagħad tippretendi li jiena. All right. ħanġik il-ground. Erħilu jena xorta għamu, jinxem xuxita jena trabbejtek, ma missiri kont daqsu li jedi, kont imur il-ground nara l-futbol, hija xi ħaġa injettata. Imma n-nies daw kif ħaġġibhom. Jekk inti ħajkollok minn Maltin. Dak forsi tiġi taraħ it-tfajla, l-oħor forsi ħad tiġi taraħ in-nanna. Jinġi t-tifel kullu 6-7 membri tal-familja la, għat għandu 10 snin. Ejja u nerġgħu nagħtu l-futbol lura l-Maltin. Kontent jiena nasal. All right. Mhix xorta, x'qed nieħdu? Għamilna xi ħaġa, ħadna l-World Cup, ħadna l-UEFA, ħadna xi ħaġa oħra? Le.
Mela jew naraw, jekk vera għadna dak kollu li hu Malti, il-futbol huwa koll parti minna, il-koll, il-Maltin, il-futbol, kulħadd jaf x'inhu. U jiġri xiex dejjem nibqgħu ninvestu u nittamaw fih. Mela, jew jekk vera rridu nħobbuh il-futbol, rridu nġibuh il-qudiem. Nagħtu ċans it-tfal Maltin. Taf li issa fetħet skola li hawn ġenituri bejgħet u ieħor ħadd iġihom ma' 12,000 euro fis-sena sena skolastika biex it-tfal jitgħallmu l-futbol. Tafu jew ma tafux? U din iskola għalfejn kellu jiftaħ il-privat. Għaw skola tal-gvern li hija tajba u ta' kwalità, imma f'din iskola tal-privat hemm ċerti servizzi li wieħed laqas jimmaġinhom. U Karl, jiena naf kemm inti ddedikatu kemm tappoġġja t-tifel u kemm l-istess għax nitkellmu ħafna element kemm toħroġ il-flus, però ġenitur bħalek li huwa daqshekk dedikat fis-sitwazzjoni li qed jiġi l-futbol Malti, inti qiegħek qed taqbad dawk il-flus kollha u tarmihom. Qed narmihom. Kif qiegħed hekk? Mhux se nibdew magħhom, l-aħħar darba kien da kulħadd kollha ġifieri kien wieħed mhux argument għaddejn nitkellmu l-mara. Imma Alla nirringrazzja l-Alla onestament. Dik kellu l-mara tiegħi professjoni ta' nutqar. Laxqa tagħha tmur tara t-tifel tiegħi jilgħab il-futbol tgħidli hekk il-mita min nistrieħ. Għax prattikament isna nħossni kull da qed narmu l-flus. Mela hekk triduna lura l-ground. Għatuna l-futbol lura, neħħu ġibu barranini, mela qed ngħidlek ma ġibx barranin. U derogi u mhux derogi, ġibu l-iskużaw. Aw, tudux napplikaw il-boż marrula, law jew ħanapplikaw il-boż marrul. Ħanejlek jiena li ngħid huwa dan. Jiena naqbel perfettament ma li qal Karl. Issa forsi xi kultant tgħid li barrani kapaċi jagħmel differenza, well and good. Però mbagħad mhux nagħtuhom il-futbol over li klabb jista' jinvesti fil-barranin kemm irid għax jiena nemmen u kemm il-darbiet. Ġilli mur nara l-lok minor section A. Saħħa mort nara l-belt u l-Mosta. Kien nhar id-29 ta' April kien rebħu lik il-belt u jħeb xejn Mosta minor. Skull ma kien hemm xi erba' barranin fil-ġiex timijiet, jiġifieri players Maltin għandna. Mur nara l-belt bħalissa. Mur nara l-belt bħalissa. Il-belt. Timothy, James Xikluna, u ma Maltin kapaċi. Ġifieri jiena nemmen li kapaċi, ġifieri talent Malti fil-futbol hemmiet, però issa sirna nitkellem ma' tifel ta' ħabib mieli għamel ma' tifel ta' ħabib tiegħi għamel omru jilab ma' Nerser il-tatim fil-Premier, timlu fil-Premier, kien Miners rabaħ il-Captain Section A wasal biex jikla Premier. X'ġara, ġabu barrani li lab il-pożizzjoni tiegħu ħadlu postu u lilu tafaħlu mat-tim tal-ewwel diviżjoni. Ġifieri għalija ġifieri jekk ħanibqgħu il-Malti ntuħ bis-sieq, il-futbol tagħna nistgħu nsemmuh ma nafx intuħ isem ta' barrani. Mela, b'dak il-ħsib ta' Joseph u ħsib ta' Karlina naqbel perfettament magħhom se jkollna nagħlqu l-programm, grazzi lilkom tal-interventi tagħkom illejla. Grazzi wkoll tmur il-sponsors tagħna, Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber Room u Michael's Butcher, passotu nħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għax indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-programm tagħna ikompli jikber. U nfakkurkom ukoll li dan il-programm madwar nofsija oħra ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx titlu hemm taf subscribe biex ma titilfux xejn mill-kontenut kollu illi ser noħorġu. Ton, ħaġa oħra. Se jkollna nagħmlu Joseph. Iwa, però ħaġa oħra. Però ħaġa oħra. Joseph sar il-ħin, se jkollna nagħmlu. Però bħallum ġimgħa istigaret ċele kien biex tkun taf ġimilu. Issa dik imbagħad nitkellmu fuq għadha boħra. Kemm inselli l-ħabib tiegħi Chris li dejjem jgħid li selli li Antonello għax ikolkom programm super. Grazzi Chris tal-segwuna u good night. Grazzi lil kulħadd u b'dan il-ħsieb nfakurkom il-ġimgħa d-dieħla ħajkolna programm fejn mistennija niddiskutu l-logħbiet Newcastle, Bournemouth u Atalanta Napoli. Antonello Vela kien mal-mistedna residenti ntukom il-lejl it-tajjeb, ħolbu ħsieb u niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.